Żewġ Maltin, raġel ta' 27 sena minħal qormi u żagħżugħ ta' 26 sena ġew arrestati b'rabta ma' pornografija ta' minorenni wara operazzjoni internazzjonali kkoordinata mill-Europol. Dil-operazzjoni hija wkoll meqjusa bħala waħda mill-ikbar li qatt saru fil-ġlieda kontra l-isfruttament sesswali ta' tfal online. Dil-operazzjoni bl-isem ta' Operation Stream rat is-sem ta' korpi minn aktar minn 35 pajjiż minn madwar id-dinja, fosthom il-korp tal-Pulizija Malti, fejn minn 1400 suspettat minn madwar id-dinja ġew arrestati 79 persuna, fosthom iż-żewġ Maltin. Fi frar li għadda l-Pulizija rċevit informazzjoni mill-Europol li żewġ Maltin allegatament xtraw u ppubblikaw materjal fuq waħda mill-ikbar pjattaformi online ta' pedofilija. Wara li ġew identifikati ż-żewġ Maltin f'operazzjoni konġunta internazzjonali, dawn ġew arrestati f'pajjiżna fl-10 ta' Marzu u minn tfittxijiet li saru ġew sekwestrati apparatu materjal fejn jidħol sfruttament sesswali ta' tfal online. Ir-raġel ta' 27 sena minħal qormi tressaq il-qorti fejn ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Fil-waqt li raġel ieħor ta' 26 sena huwa mistenni li jitressaq il-qorti fil-ġranet li ġejjin. Permezz ta' din l-operazzjoni Operation Stream ġew ikkonfiskati aktar minn 3000 apparat elettroniku minn madwar id-dinja, filwaqt li 79 individwu li ġew arrestati qed jiġu investigati tal-li qasmu materjal ta' abbuż sesswali fuq tfal, fejn uħud minnhom mhux biss waraw filmati iżda wkoll allegatament abbużaw mit-tfal online. Filwaqt li din il-pjattaforma li kien fiha madwar 72,000 filmat u li riżulta mill-Europol li total ta' 1.8 miljun utent madwar id-dinja loggjaw fuqha bejn April 2022 u Marzu 2025 issa ġiet magħluqa għal kollox.